Fl-aħħar 24 siegħa f'pajjiżna kienu reġistrati 18 il-każ ġdid ta' COVID-19 filwaqt li 49 persuna fiequ mill-virus biex bekk il-każi attivi niżlu għal 523. Skont l-aħħar aġġornament tal-awtoritajiet tas-saħħa fl-aħħar sigħat żdiedu l-pazjenti fl-isptar Mater Dei b'komplikazzjonijiet bil-virus. Fil-fatt il-persuni rikoverati fl-isptar żdiedu bit-2 u issa jammontaw għal 23. Berba minnhom jinsabu f'qagħda iktar kritika u qed jingħataw il-kura fl-ITU. Meta pajjiżna issa tilef total ta' 456 persuna sa mill-bidu tal-pandemija b'xorti tajba fl-aħħar sigħat ħadd ma kien irrappurtat li miet bil-coronavirus f'Malta jew f'Għawdex. U meta d-dettalji li qed joħorġu mill-Ministeru tas-Saħħa dwar is-sitwazzjoni tal-Covid issa qed ikunu limitati ħafna, l-aħħar aġġornament juri li f'pajjiżna nataw madwar 5500 doża tal-booster tal-vaċċin lil persuni li jiffurmaw parti mill-91% tal-popolazzjoni li hija imlaqma għal kontra l-virus. Intant f'intervista ma' Times, is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Charmaine Gauci qalet li l-R factor bħalissa qed jimmarka 0.9 wara li kien tela għal 1.1 lejn l-aħħar ta' wissu. Isaħqet fuq l-importanza li dan jibqa' taħt il-wieħed. Il-Professur Gauci spjegat li l-medja ta' każijiet fil-ġimgħa jew aħjar is-7-day moving average qed jammonta għal ftit inqas minn 29 każ. Charmaine Gauci qalet li ħafna mill-imwiet riċenti seħħew fost nies li kienu imlaqma b'mod sħiħ. Ispjegat li dan ma jfissirx li l-vaċċini ma jevitawx l-imwiet, madankollu la l-vaċċini mhux effettivi 100% se jkun hemm fatalitajiet l-iktar fuq persuni vulnerabbli. Is-Superintendent tas-Saħħa qalet li kieku kellna inqas nies imlaqma kieku għandna iktar persuni f'riskju li jitilfu ħajjithom.